Fl-aħħar sigħat tilfu ħajjithom 4 persuni bil-COVID-19 bit-total ta' mwiet kawża tal-virus mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna issa tela 772. Intant, fl-aħħar 24 siegħa minn 1632 swab test li saru instabu 242 persuna pożittivi għal COVID filwaqt li fiequ 585 persuna oħra. Dan iniżżel il-każi attivi għal 6585. L-ammont ta' pazjenti rikoverati l-isptar mhux disponibbli għal pubbliku. Iżda fl-aħħar jiem infermiera kkonfermaw ma' dan l-istazzjon li qed jesperjenzaw żieda qawwija ta' pazjenti rikoverati l-isptar kawża tal-COVID. Tantu hekk li operazzjonijiet li mhumiex daqshekk urġenza qed jiġu kkanċellati sabiex ilaħqu maż-żieda tal-pazjenti pożittivi għal COVID. Kelli mal-Ministeru tas-Saħħa konferma li madwar 10 operazzjonijiet kuljum qed jitħassru. Biżieda tal-każijiet tal-COVID qed twassal b'numru ta' persuni li waslu biex jagħmlu operazzjoni jispiċċaw jirriżultaw pożittivi għal COVID u ma jkunux jistgħu jagħmlu l-operazzjoni. L-operazzjonijiet ma jsirux meta wieħed ikun pożittiv għal fatt li l-operazzjoni tkun waħda riskjuża filwaqt li l-infermiera u t-tobba ma jieħdux il-virus.